Għal 5 sena konsekuttiva l-Gvern permezz tad-Dipartiment tas-Sajd u l-Akwakultura nida skema ta' restawr biex jinvesti fil-flotta tas-sajd tradizzjonali Maltija. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema nwettqu flimkien fejn ġie spjegat li din hija skema li permezz tagħha madwar 215-il sajjied se jibbenefikaw minn massimu ta' 2700 euro f'fondi lura wara li jkunu għamlu l-manutenzjoni meħtieġa u ħadmu b'mod professjonali fuq dawn il-bastimenti tradizzjonali tas-sajd. Huma jistgħu jibbenefikaw dawk li għandhom id-dajes inqas minn 6 metri bajnuna ta' 1000 sa massimu ta' 1300 euro u dawk li għandhom il fuq minn 6 metri ta' massimu tal-għajnuna hija ta' 2700 euro. Intant fil-konferenza tal-aħbarijiet intqal kif dan l-investiment qed jikkontribwixxi wkoll biex ikomplu jixprumna t-turiżmu fiż-żoni tal-port e kif dawn id-dajjes għandhom valur kulturali li jiġġenera interess fost it-turisti li jżuru pajjiżna. Segretarju parlamentari għas-sajd l-akwakultura drittijiet tal-annimali, Elisha Buġeja Sajd, spjegat kif l-istorja tas-sajd f'pajjiżna nbniet fuq l-użu ta' dawn il-bastimenti tradizzjonali u li dawn il-bastimenti mhumiex biss għodd essenzjali għal mijiet ta' sajjida f'pajjiżna, iżduma wkoll part integrali mit-tessut storiku, soċjali u kulturali ta' pajjiżna u element li jeħtieġ li nkomplu ninvestu fih. Aħna nemmnu f'din l-iskema mhux biss għall-importanza tagħha s-settur tas-sajd, però wkoll fejn jidħol turizmu. Għandek numru ta' turisti li jitpaxxew dan il-patrimonju tradizzjonali u għaldaqstant bħala gvern ħankomplu naraw li dan is-settur jibqa' wieħed sostenibbli u li nibqgħu nagħtu l-għajnuna neċessarja. Għal aktar informazzjoni dwar din l-iskema wieħed jista' jikkuntattja lid-Dipartiment tas-Sajd u Akwakultura billi jċempel fuq 2339 7113 jew 2339 7118.